Għanna maħna li l-Gaja, nsellimlek. Nsellimlek. Grazzi ħafna li għacċettajtu kol din l-intervista, ta' minn nejdu li mill-ewel għacċettaw l-intervista. Inti fl-imkien ma' tim tijak, jina bħalma tafna fħafna sew l-vocal coach tijak, Ġiljen Attart, iżda mux Ġiljen bis kienet, illi kienet li għettejna u koll għal din l-intervista, iżda ta' minn ringrazzjaw l-tim kollu. Għanibdew mill-ewel, ma tanċanna ħin għal din l-intervista, għalek nishtiq li nkunu daqxejn konċizi u koll fil-mistoqsijiet u tweġibiet. Kif bdiet din l-idea u kif bdiet ix-xewqa tiegħek li tirrappreżenta lil Malta fil-Junior Eurovision? Jiena qabel kif diġà fuq radio oħrajn kont immur noqgħod nara l-ħbieb tiegħi tal-Eurovision ta' Malta u dejjem kienet ix-xewqa tiegħi għax isni qatt ma kontx ħanistennija. Imbagħad darba kont qiegħda msifra u għad li żomm secret Ġiljen għattiriva mela, għat li sejra mek. Ma sejx lemmem bdejt najja ta' warżaq. Ek ġibta. U fej kont ġifiri, meta ħat l-aħbar, meta smajt l-aħbar? Kont edha Gardaland. Kont Gardaland, kont edha naqra holiday mela mal-familja tijak. Ġiġ nejdu l-om daqxejn u kol biex jisiru jafu kaħjar u kol l-semija tagħna. Familja tijak minn min hija tikkonsisti, kemm qegħdin aħwa, kemm għandek żmien u kollox. Mela, Jisek għettam il-composition, a brainstorming għal-composition di. Jien għandi 10 snin u daqt ħana la 11 sena, mandi xaħwa, wahdi, mal-qattusu mal-fekruna. Għala għandek ħafna xtaħmal id-dar. Tejnom ħafna mal-għal-tad-dar. U għandek il-ġenituri tijak? Iva, nannet, sijiet. Nselmu għulom xisimum il-ġenituri tijak? Il-papa Clyde Kawki u l-mami Joanne Kawki. Tajjeb. U minn dejjem kien hemm xi ħadd kanta fil-familja jew inti biss? Le jiena biss. Inti biss. Kif skoprewek di li tħobb tkanta meta kont żgħira? Jiena meta kont għadni żgħira kont nieħu sem fil-plays tal-iskola u dejjem kont noqgħod inkanta diski ta' Barney u hekk. Pereżempju l-ewwel diska tiegħi kienet Christmas Medley, imbagħad it-tieni diska kienet ta' Barney Me and My Teddy. Ġifiri kolla nejdu l-iktar kanzunetta ta' tfulija tijak li tiftakar ja propju daw li semmejt issa. Tajjeb, għax fil-fat kien ħatkun waħda mill-musoqsijiet li ġejjin. Rajnik ukoll f'tila xona kanzone u koll f'Sanremo ta' tfal. Fej kantat qudiem ħafna telespettaturi hemmhekk ukoll Taljani u anke barranina xirra junu bħalma nafu jaraw madwar id-dinja kollha. Kif tirrakkonta dik l-esperjenza? X'tgħidilna dwarha? Fuq tila xona kanzone esperjenza li żgur minn ħaninsija qatt. Għax isni il-tqajt maħfna kantanti Taljani u maħfna tfal u koll, mir-Romanija, mill-Italja. Esperienza unika. Tħossom li daw l-esperienzi ħajjinu kissar kif ħati prepara ruħek għal-junior? Għax per eżempju fuq stage kbir daqsek, ħajkolli stage daqsu, ħajkun hemm daqsek nies. U tkun taf x'inhu jiġri anke wara l-kwinti, taf x'ħajamlu meta jkun hemm is-sekinti, taf li jibdew jippreparawk minn ħafna qabel ma toħroġ fuq il-park. U qed ngħid sew li waqt li inti kellek l-esperjenza ta' tila xona kanzone kien hemm ukoll Joseph Kalleja ftit ta' żmien. Kif kienet l-esperjenza tiegħek ma' dal-kantant kbir Malti? Jiena ma' Joseph Kalleja ma kontx il-tajt għadni u dakinhar kont rajtu hemmhekk meta kien pereżempju kien ikollna break mal-ġurnata kien ikonna kamra u kont qiegħda nimxi fil-korritur u sib rajtu hemmhekk. Ma stajġ nemmen u għax. Eżatt. U xatlotlu jiena Maltija bħalek? Meta bdejt inkellmu għarafni mbagħad. U meta wasal għall-programm preżentajtu u mbagħad kantaw. Eżatt. Li kieku kelli ngħidlek kantanti kbar barra minn Malta biex ma nġildu maħat minn Malta. Li inti joġbok ħafna l-istil li jkantaw u tgħid li jiena nixtieq li nimxi fuq il-passi ta' dik jew ta' dak jew ta' dawk. Min huma? Jiena joġobni ħafna Andrea Bocelli. Ver. Iva fil-fatt kont kantajt diska tiegħu Una Amore Così Grande. Proset. U bħalissa qed toġobni ħafna Roar ta' Katy Perry. Ħafna tajba. Joġbok dal-istil naqra hekk inti wkoll pop ukoll. Naturalment bil-mod il-mod bdejtu taħsbu allura biex tikbu mbagħad il-kanzunetta The Start. Taw widen għall-opinjoni tiegħek saqsewk fuq li ma stil tixtieq tagħmilha jew taw kid-diska lek di bil-forsi tkanta. Le, id-diska l-ewwel ktibta f'istorja. Imbagħad għajnuni
Ġillian Inti Attard. sibt l-idea tal-lirika. Niktab il-points u hekk. Naf li kellek kanta kompozituri gbar ukoll Iva. li jgħinuk li hija xaġa li tista' ssir fil-Junior Eurovision ta' minn ngħidu li f'dal aħħar snin ir-regolamenti tal-Junior Eurovision inbidlu ftit biex jagħtu permess li l-gbar Iva. jgħinu l-tfal. U inti fil-fatt kellek l-għajnuna ta' Gillian, ta' Ġillian, Mushu ta' Matt Mushu u ta' u ta' Elton Elton Zarb ukoll. Kellek tim kbir warajk. U meta ġejtu hekk biex tikbu l-kanzunetta allura mbagħad bdejtu tiltaqgħu jew ħallejt ħafna xogħol fidejk. Bdejna niltaqgħu u bdejna nagħmlu rehearsals, exercises. U per eżempju l-ewwel nibdew l-ewwel biċċa, mbagħad nifqu nerġa' nirranġaw dik il-biċċa nerġgħu. Noqogħdu sejrin hekk. Jiena xaqt insaqsik ukoll fuq Gillian. Attart, nafuha bħala kantanta brava, popolari, ħafna Maltin. Bħala studenta tagħha, x'tgħidilna dwarha kif inhi Gillian bħala teacher? Bħala teacher Gillian ma tistressjani xejn. Vera? Iva. Għax per eżempju l-ewwel nibda nagħmel id-diski u hekk, mbagħad tirranġaħhom li. U per eżempju tibgħat li id-diski emails u hekk. Imma per eżempju fil-lesson kollox normali jmur. U ġieli tgħidlek per eżempju il-laħwa dik in-nota ma konx naf li kapaċi tilħaq u rnexxielek tilħaq bit-training li qed tagħmel id-dar. Iva. Gaja kemm tirrehearsi għad-dar? L-iktar nirrehearsja fil-lessons, għax per eżempju sa ftit ġranet ilu beda jkolli lessons kull-jum, exercises, Kull-jum qed diska ikollok, u nifqu biex ma nistress. Qed nisma' kisem ikel darba l-exercises, Iva. vocal exercises qed nimmaġina, mhux vera? Iva. Li jinkludu x'tip ta' exercises tagħmlu. Ifhem, l-iktar li nagħmlu vokali, Mhm, a, e, i, o, u, mhm. scalesu. L-iskali. Iva. Da kolla li jihdu lezzjonijiet jafu l-iktar għal xiex edha tirreferi naturalment Gaja biex bekk il-widna tkun tista' toqgħod iktar ukoll tkun tista' tara fin-noti tagħha stess. Ħansaqsik l-opinjoni tiegħek issa di minkejja li għadek żgħira ma żgur li għandek opinjoni fuq għadin il-ħaġa. Taħseb li Malta xi darba tirbħu il-Eurovision jew inqas il-Junior Eurovision? Id-diska tiegħi mhux għax tiegħi biss imma għax vera sabiħa ħafna, bħalissa għandi ħafna support minn kulħadd u nixtieq li jibqa' jikber. Ngħidilkom biex tisimgħu id-diska tiegħi, jisimha The Start jew fuq Facebook jew fuq YouTube, kemm tiktbu Gaja Kawki u ssibuha. U tħass li għandha ċans li tmur tajja fil-Junior ta' din is-sena. Iva. Jena knaħseb ukoll bħalek, u jena rajt ġifieri mhux biex nitfaktar stress fuqek jew pressure għax bħalissa inti żgur li m'għandekx toqgħod tagħti każ xi jgħidu in-nies ma tikkonċentra fuq il-performance. Imma li nista' ngħidlek huwa favur tiegħek, rajt ħafna barranin jikkummentaw fuq il-performance tiegħek u kanzunetta u jgħidu li minn dawk li semgħu sissa hija waħda mill-aktar li qiegħda toġobhom. Se tkun kompetizzjoni bejn 13 il-pajjiż mill-lider għax għadhom indeċiżi jekk hux 12 jew 13, ġifieri kompetizzjoni ħad tkun daqsxejn hemm. U ħajkun hemm ukoll Taljan Iva. li ħareġ ukoll minn tal-laxxuna kanzoni, mhux vera? Tas-sena l-oħra. Tas-sena li għaddiet ġifieri kompetizzjoni ħad tkun daqsxejn jibsa mhux Iva. ħażin. Iltqajtu ġifieri flimkien hemmhekk kontu? Le, għax jiena kont mort tas-sena ta' qabel mhux Għandek tas-sena raġun. l-oħra. Għandek raġun. X'se nistennew mill-performance tiegħek? Se jkollok żeffina, backing vocalist jew ħad tkun waħdek? Le jiena nkun waħdi, simple. But strong. Iva. Il-messaġġ ta' The Start, la bdiet minnek mela tista' tgħidilna naqra aktar. Mela, The Start hija diska titratta fuq il-passjoni tiegħi għall-mużika. Ġifieri, pereżempju issa New Start of a New Adventure. Fil-fattek ħad tkun Iva. din. U għandha x'taqsam ukoll il-Junior Eurovision ġifieri fiha l-istorja. Iva. Qed nitfaħħa għalissa fil-background u ma ħanerġu nisimgħu sħiħa. Nixtieqek tgħaddi messaġġ biex nagħlqu wkoll din l-intervista. Lil dawk kollha li huma fans tal-Eurovision u biex tistidinhom biex isegwu l-finali u tihom naqgħod dettalji dwar meta hi l-ġurnata f'liema pajjiż u kollox. Mela, din ħassir fl-Ukrajina. ħatkun Id-data Iva fi-30 November. 30 jew 30? 30 ta' Novembru. Qegħdin eżatt xahar qabel. Eżatt. Fadallek 4 ġimgħat. Tajjeb. Ġri jasal. Iġri jasal. Ħad intom meta se titilqu minn Malta? Fi-24. Ġifieri għandek kważi dik il-ġimgħa Iva. hemmhekk intervisti, naturalment ħajkollok ukoll ċans tiltaqa' mal-oħrajn. Iva. L-iktar ħaġa li qed tħares lejha x'inhi li tkanta jew hemm xi ħaġa iktar li forsi Ifhem li nkanta u li niltaqa' ma' daw it-tfal. Ekku. Ukoll.
minn hemmhekk jistgħu jibdew ħbiberiji ġodda, Iva. wieħed jagħti l-Facebook il-xuxin u jkollkom ħafna kuntatti Ija. għaddej. Jiena minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja lilek, lill-mami tiegħek, lid-daddy tiegħek li qed jikkompanjak illum ta' kemm kontu aċċessibbli wkoll għal din l-intervista. Nawguralek ħafna il insegwik dal-aħħar kellna opportunità ukoll kont qed nagħti session magħkom u kont qiegħda hemmhekk u għatlek trid taħdem ħafna l-fatt li qiegħda on top trid taħdem biex tibqa' on top u ġveru urnexxielek tagħmilha. U dik hija xi ħaġa sfida għalik ġifieri li issa li qiegħda on top inti f'daw tal-età tiegħek il-kantanti ċi tibqa' taħdem ħalli tibqa' nfuq għax ovvjament ikun hemm ħafna li jkunu jippruvaw jilħqu l-livell tiegħek. Imma jiena nawguralek ħafna u naturalment dejjem għandek x'titgħallem ukoll fil-ħajja u anke minn kantanti oħra li ħajkollok miegħek il-barranin ħajkollok ħafna x'titgħallem minnhom anke il-background tagħhom ħatiħu gost titkellem magħhom ukoll. Nawguralek ħafna. Issa immaġina li inti l-preżentatriċi u ħad tippreżenta lil Gaia Kawki li ħadd kanta din il-kanzunetta. Kif ħad tippreżenta? Immaġina daqsxejn Isa x'ħad tgħid? Għalikom id-diska di start. U ħadd kanta? Gaia Kawki. Awguri Gaia Thank minn you. għandi u minn il-Maltin kollha. Thank you. Came into my life shining so bright, and now all is right. My dreams will be heard, my voice and my words, and I will rise. 'Cause I have this voice inside that I don't wanna hide, but people told me I could do it. I know that I can do it, I know that I can make it. I reach for the stars right from the start. I felt it in my heart. I knew that deep inside we'll never be torn apart. And if I dream it, if I believe it, I'll achieve it. I can make it. Today will be the day. I'm here to stay, and I won't be afraid. My feet right on the ground, and I won't lose myself. No, I won't look down. 'Cause I have this voice inside that I don't wanna hide, but people told me I can do it. I know that I can do it. I know that I can make it. I reach for the stars right from the start. I felt it in my heart. I knew that deep inside we'll never be torn apart. And if I dream it, if I believe it, I'll achieve it. I can make it. Right from the start, deep in my heart, I knew that I'd go far. 'Cause music is my love. And if I believe it, I will achieve it. I will reach the stars. U permessa dik il-kanzunetta tajna komplement ta' informazzjoni li l-kom semmija tagħna fuq il-kantanta Gaia Kawki li se tkun qiegħda tirrappreżenta lil Malta fil-Junior Eurovision puntu bħallum xar fit-30 ta' Novembru ta' din is-sena f'Kiev, il-kapitali tal-Ukrajina. Din il-kantanta Maltija, kantanta eċċezzjonali, permettu li ngħidilha wkoll illi se tkun qiegħda tirrappreżenta lil Malta hemmhekk permess ta' din il-kanzunetta The Start minn hawnhekk minn qalbi nawgurala bħalma tawgurawla żgur intom il-Maltin kollha għal din il-kantanta li reġgħet ġabitna lura fil-Junior Eurovision wara li konna madwar 3 snin ma nieħdu sem f'dan il-festival.